Waqt laqa mal-Kummissarju Ewropea għall-Ambjent Jessica Roswell, l-MEP Malti Peter Agius ressaqet ħassib ta' ħafna Maltin u Għawċin dwar il-qagħda ambjentali f'pajjiżna u saħaq fuq l-ħtieġa ta' azzjoni ċara mill-Kummissjoni Ewropea biex tiżgura li l-Gvern ta' Roberta Bella josserva l-istandards ambjentali kollha fid-dawl ta' nuqqas ta' infurzar u ta' trasparenza min-naħa tal-awtoritajiet lokali. Agius qal li ħafna tħossu li l-kwalità tal-ħajja tagħhom qed tonqos minħabba pjanar urban bla kontroll, sistemi li ma jluqux id-domanda u sitwazzjonijiet bħal eluq ta' bajjiet minħabba drenaġġ mormi fil-baħar u emissjonijiet minn impjanti mingħajr pjan ta' mitigazzjoni. Il-laqgħa trattat ukoll il-kwistjoni tal-iskart agrikolu, partikolarment fid-dawl ta' proġett ġdid fil-Mata bħal proċessar tad-demel kif ukoll tħassib dwar l-impatt tal-inċeneratur propost fl-istess żona. Agius stenna li r-residenti għandhom ikunu konsultati b'mod serju u li kull proġett għandu jikkonforma mal-ogħla standards u jkun soġġett tal monitoraġġ effettiv.